Għall-ewwel darba wara 16-il sena, il-qasam tal-finanzi pubbliċi f'Malta rreġistra surplus fit-tieni kwart ta' din is-sena. Fi kliem iktar sempliċi, il-Gvern daħħal 11 miljun euro iktar milli nefaq. Fl-istess perjodu s-sena li għaddiet kien irreġistrat deficit ta' 38 miljun euro. Deficit li fl-aħħar amministrazzjoni preċedenti kien ta' 88 miljun euro. Skont il-kejl tal-finanzi pubbliċi tal-Eurostat, it-tnaqqis fid-deficit seħħ għaliex l-ispiża tal-Gvern naqset bi 3.2% meta mqabbel mas-sena li għaddiet, filwaqt li dħul tal-Gvern ogħla bi 2.2%. Dan ir-riżultat inkiseb minkejja tnaqqis fl-income tax fejn xorta waħda fit-tieni kwart tal-2016 il-Gvern kellu dħul ta' 382 miljun euro minn taxxi fuq id-dħul li jfisser 140 miljun euro iktar mill-istess żmien fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. It-tisħiħ li qed iseħħ fil-finanzi tal-Gvern qed iwassal biex il-piż tad-dejn nazzjonali jaqbad it-triq tan-niżla, ħaġa li qed tkun innutata mill-Aġenziji Internazzjonali għall-Kreditu tant li qed ibassru li sa tmiem din il-leġislatura dan il-Gvern ser ikun ġab fix-xejn iż-żieda fil-piż tad-dejn li wettqu 3 amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Fi stqarrija l-Gvern innota b'sodisfazzjon dan ir-riżultat li ddeskrivih bħala ċertifikat tal-andament ekonomiku qawwi li kellu pajjiżna mal-bidla tal-amministrazzjoni. Qal li r-riżultati fiskali jsettqu d-determinazzjoni ta' dan il-Gvern li ma jħaddanx politika ta' austerità u li jkompli jaħdem favur klima ta' investiment pubbliku u ottimiżmu fost il-familji u n-negozji.